Kien il-ġimgħa l-oħra meta l-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Dione Borg ħareġ email allegatament mibgħuta minn Identity Malta lil aġenti akkreditati li jbigħu passaporti permezz tal-IIP. Email li fiha kienet mibgħuta wkoll informazzjoni speċifikament fuq il-Bank Pilatus. Fit-tweġiba għall mistoqsija tal-Gazzetta di Malta Independent kellim mal-OPM ikkonferma li l-Bank Pilatus verament ta' preżentazzjoni lil diversi aġenti akkreditati tal-IIP u l-aġenti stess aktar tard għamlu talba għal kopja tal-istess preżentazzjoni. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li Identity Malta dejjem tat lil banek lokali opportunitajiet indaqs, għalkemm f'din l-email jissemma biss il-Bank Pilatus. Il-kandidat għall-MPs Dione Borg qed jinsisti li dan huwa każ ċar ta' netwerk bejn Identity Malta u l-Bank Pilatus. Huwa qal li kellha tkun ir-responsabilità ta' Identity Malta li ma tirrekkomandax lil Bank Pilatus wara l-iskandli li kien involut fihom. Il-bank li qabel ma nagħlaq uffiċjalment f'Novembru li għadda kellu l-uffiċċji tiegħu f'Taxbiex kien fiċ-ċentru ta' kontroversja politika minn meta kien hemm sensiela ta' rapporti ta' ħassil ta' flus. F'Marzu li għadda, il-President tal-Bank Pilatus Ali Sadir ġie arrestat fl-Istati Uniti. Wara dan l-arrest, l-MFSA ifriżat l-assi tal-bank u rakkomandat l-irtirar tal-liċenzja tiegħu. L-Awtorità Bankarja Ewropea sussegwentament sabet nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi fl-applikazzjoni tad-direttivi kontra l-ħasil tal-flus.